Fil-ħidma koordinata tal-Gvern ċentrali u l-Kunsilli Lokali hemm ħolqa importanti li d-Dipartiment tal-Kunsilli Lokali. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mis-settur Silvio Parnis żar l-uffiċini ta' dan id-dipartiment fejn kien diskuss l-irwol importanti li għandhom il-ħaddiema. Id-direttur tad-dipartiment Adrian Mifsud spjega kif dan id-dipartiment huwa kruċjali fl-implementazzjoni tal-politika. Fost oħrajn, id-dipartiment jagħmel minn kollox sabiex jgħin lill-kunsilli lokali fosthom fis-settur ta' riżorsi umani u taħriġ. L-għan prinċipali ħan naslu u nemnu fil-politika u tasmulpi li ħna nkammurru għant il-Konsillu Lokali. Għal-daqstant maħnix dipartiment maqtuħ mir-realtà tal-Konsillu Lokali, nagħmlu diversi laqat, anka ta' konsultazzjoni, anka ma' stakeholders, kif ukoll għandna linja miftuħa li onestament sew konsilliera sintki u anka l-Konsillu Lokali infushom jagħmlu kuntatt magħna b'mod kontinu. Għad inniedu diversi servizzi ġodda biex ngħinu anka l-proċessi fosthom li pereżempju konna l-dokumenti tal-offerti li ħorġu l-Kunsill Lokali nivvetjawhom qabel sabiex kemm jista' jkun nevitaw disputes li nqalgħu wara. Silvio Parnis tqar kif iż-żjara tiegħu fid-dipartiment hija dmiru u huwa importanti għalih li jkun jaf lil dawk li jaħdmu fis-settur. Parnis jemmen li l-Kunsilli Lokali għandhom ikunu qrib iċ-ċittadin u llum dan huwa possibbli permezz ta' numru ta' attivitajiet u l-pubbliċità li jagħmlu l-Kunsilli Lokali. Però fisser iktar il-ħtieġa ta' iktar riformi biex il-Gvern Lokali jkun iktar aċċessibbli għaċ-ċittadini. Kompla billi qal li din l-inizjattiva tagħtu għarfien għall-irwol ta' dawn in-nies fih dan id-dipartiment u bekk ikunu jistgħu jaħdmu flimkien għal ġid tal-komunitajiet u tal-kunsilli lokali. Bħalissa qegħdin naħdmu fuq 3 binari importanti, ir-riforma fil-kunsilli lokali, ir-riforma fil-leża u l-parteċipazzjoni ta' min għandu 16 il-sena fil-kunsilli lokali. L-aħħar waħda l-parteċipazzjoni li min għandu 16 sena jista' jikkontesta l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali se nkunu qegħdin nitkellmu ma' laqdiet kollha, laqdiet taż-żgħażagħ ma' laqdiet kollha mal-partiti politiċi biex naraw x'hemm bżonn li jsir imbagħad flimkien immorru għal għan wieħed fejn irridu mmorru fejn iż-żgħażagħ tagħna jipparteċipaw ukoll fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali.